imbeda fis-7 ta' Novembru li għadda. Jiġifieri kont niġi qisu 3-4 sigħat kuljum, mit-tnejn sas-sibt, ix-xrinkjat naqra linjama meta tqis l-istatwa ta' fuq 200 sena. U l-ġibs tal-induratura nqata' minn magħha ħafna mill-erja tagħha nqatat. Bħal meta ngħidu aħna l-ġibs ikun ibblastjat. Dak il-ġibs li kien ibblastjat minn mal-injam kellu jinqala kollu, jitratta ruħu l-injam fejn kien hemm xi xpakki jew hekk issir ix-xoqqa u nirrintilawha u tingħata l-kollha. U mbagħad il-biċċiet li nqalaw tal-ġibs ridu jittrimjaw ruħhom id-dawra kollha ta' kull biċċa biex tiffittja ruħha peress li qed ngħidu li kibret il-ġibs. Ridna nċekknuha biex kull biċċa tidħol f'posta. Hemm irid jitnadda fil-karnaġġon li wasanna fejn ħalih issa u l-uniku biċċa li kellha tsir mill-ġdid hija l-inforra. L-inforra tal-mant peress li ma fihiex disinn hija linji ħajta wara l-oħra, dik ma tistax tirtukka.